Matul l-aħħar jiem kemm Franco De Bono kif ukoll Jeffrey Pulicino Orlando kritikaw b'qawwa lill-Ministru Austin Gatt. Waqt il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ta' 12 ta' Lulju, Austin Gatt saħaq li Franco De Bono m'għandux jitħalla jkun kandidat fl-elezzjoni li ġejja għaliex astjena fil-mozzjoni ta' sfiduċja li kienet tresqet kontra tiegħu f'Novembru li għadda. Dikjarazzjoni li ġabet reazzjoni ibsa ħafna minn Franco De Bono illi qal li llum jiddispjaċih li ma vvotax favur din il-mozzjoni ta' sfiduċja għaliex Austin Gatt kien responsabbli għal riforma fit-trasport pubbliku illi ġabet taħwit kbir fil-pajjiż għal ġimgħat sħaħ. De Bono saħansitra qal li huwa mhux se jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern fil-baġit li jmiss jekk Austin Gatt ikun għadu membru tal-Kabinett. Kritika jibsa ħafna fil-konfront Austin Gatt saret ukoll mid-deputat indipendenti Jeffrey Pulicino Orlando. Waqt l-aħħar laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista ta' 17 ta' Lulju, Gatt tallega illi wara l-aħħar elezzjoni ġenerali Pulicino Orlando kien qallu illi jekk ma jsirx Ministru kien lest li jwaqqa l-Gvern. Dikjarazzjoni li ġiet miċħuda bl-iktar mod kategoriku minn Pulicino Orlando. Austin Gatt jwieġeb illi lest jieħu affidavit fuq dak li kien għadu kif allega u Pulicino Orlando jirreaġixxi u jakkużi lil Austin Gatt illi allura huwa lest jieħu ġurament fals. Austin Gatt kien identifikat ukoll bħala l-persuna li flimkien ma' Richard Kakija Caruana ħatfu lill-Partit Nazzjonalista taħt idejhom ivvalenawh u farkuh. Quddiem dan kollu iżda l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' juża l-mezzi tax-xandir tiegħu biex jiddefendi b'mod mill-iktar qawwi lill-Ministru Austin Gatt illi fil-bidu tas-sena intażel ukoll minn Lawrence Gonzi biex imexxi l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista Il-Mument, Austin Gatt kien deskritt bħala politiku li jġor ħafna ċertifikati ta' suċċessi illi jiddistingwuh. Il-Gazzetta Nazzjonalista komplit tiddeskrivi lil Austin Gatt bħala ministru li jbaqbaq bl-entużjażmu għax-xogħol. Għal-mument, Gatt wettaq ħwejjeġ illi ħafna kienu jaħsbu li ma jistgħux isiru bħal riforma fit-trasport pubbliku, riforma li skont Il-Mument ħadd ħliefu ma kien kapaċi jwettaq. Austin Gatt kien deskritt ukoll bħala ministru deċiżiv u determinat u persuna illi dak li tgħid tagħmlu. L-influenza qawwija ħafna dejjem tikber ta' Austin Gatt fil-Partit Nazzjonalista spikkat f'dawn l-aħħar jiem anke b'kanvases tiegħu illi ingħataw responsabilità tas-sigurtà tad-Dar Ċentrali.